Antonello Bellesselmilkom jagħtikom merħba l-programm numru 126 mis-sensiela botta u risposta. Nistidukom biex għal din is-sija u kwart li ġejja tingħaqdu magħna fejn se niddiskutu diversi temi biex sew il-futbol lokali kif ukoll mill-futbol internazzjonali flimkien mal-mistednin li għandna llejla qabel xejn Joseph Michael mistieden residenti. Nsellimlek Antonello, nsellem il-ħbib tagħna Antonu Martin u llum nixtieq nibda bil-nawgura l-festa tajba sħabna l-Pawlini tal-Belt. Sewwa wisq infakrukom ukoll li qegħdin live u qabel ma nibdew bħas-soltu nisimgħu naqra x'inhuma t-temi ewlenin tal-programm tal-lejla flimkien mal-annamser tagħna Janika Rapinet. Janika fidejk. Temi ewlenin għal-programm tal-lejla. Florjana weħidhom fil-quċċata. Makoma jagħti suċċess importanti lil Birkirkara. United jagħmlu 4 rebħiet fuq xulxin. Grazzi għamek il-Janika ta' dina l-introduzzjoni minnaħa tagħha. Infakulkom li kull min jixtieq jgħid tiegħu fuq it-temi li ħaniddiskutu l-lejla jista' jagħmel dan fis-sezzjoni illi għandna miftuħa fil-kummenti tagħkom. Kif qegħdin taraw il-lejla ħanibdew il-programm billi nitkellmu ftit fuq l-aħħar logħbiet li kellna fit-tmiem il-ġimgħa mill-kampjonat jew Health Malta Premier. Għal dan il-għan miegħi fuq il-panel nistgħu ngħidu li għandna żewġ tuċuħ marbuta sew mal-futbol lokali. Dan li x'għandna magħna l-uffiċjal għall-liaison tas-supporters tal-Xar Lions kif ukoll speaker fid-diversi grounds madwar Malta, Martin Attart, u l-ġurnalist kollega ta' maltafootball.com Antwan Bozottil li nixtieq nirringrazzja lil lejla joġobhom jingħaqdu magħna. Mela, tmiem il-ġimgħa li għadda kellna il-21 ġurnata fejn kellna dawn ir-riżultati. Birkirkara wieħed Valletta xejn, Gżira United wieħed Florjana 2, Hamrun Spartans 4 Xar Lions xejn, Hibernians wieħed Tarxi Rainbows wieħed, Mosta xejn Slima Wanderers wieħed, Zabbar St. Patrick wieħed, Marsa Xlok 2. Il-klassifika wara l-21 ġurnata qed taqra kif ġej. Florjana 13, Hamrun Spartans 11, Gżira United, Hibernians u Marsa Xlok 10, Birkirkara 9, Valletta 8, Slima Wanderers 7, Xar Lions 6, Tarxi Rainbows 1, Zabbar St. Patrick u Mosta xejn. Fil-frattemp ukoll matul il-ġurnata tal-lum ħarġet l-aħbar illi Zabbar St. Patrick's keċċew lil coach Agnello Parisi u mifloku ħatru lil ħatri flex player ta' Valletta Gilbert Aġus. U qabel ma nibdew niddiskutu x'ġara fit-tmiem il-ġimgħa, Joseph forsi ttini l-ewwel reazzjoni għal din l-aħbar u mbagħad ittina l-ewwel kummenti tiegħek ukoll fuq ir-riżultati li kellna matul il-ġimgħa jekk jogħġbok qabel ma niftħu d-diskussjoni mal-panel. Ara ħanejlek l-ewwel net li Zabbar jeħilsu mhux bħalli ma nżax il-kelma jeħilsu jitterminaw il-kuntratt mimma l-ex coach tagħhom u issa li ħatru l-Gilbert Aġġus nemmen li naħseb f'dan l-lista tal-klabija sta tajba rridu nfakru li Gilbert Aġġus rebaħ l-aħħar kampjonat li rebħu l-Belt kienu fl-2019 meta dik li kienu spiċċaw 2-2 ma nħibsu ma rebħu bil-penalties. Ġifieri nemmen li forsi jista' jkun li joħroġ il-ħażabbar minn dan l-isqaq. Ovvjament ħan nitkellem fuq logħba li naħseb dal-weekend ma tantx niżlet li tajjeb Birkirkara Belt għal ma jafx jiena kulħadd jaf illi għandi ċertu stima u ġibda li jittim tal-Belt. Ifhimni naħseb dak li qilna ngħidu aħna rigward Birkirkara naħseb illi qed narawh iseħħ u hemmhekk komplituri wkoll bir-rispett lil ħabib tagħna Renato ma nafx hekk hux qed jarana jew le. Le, fil-fatt jarana u diġà qed jibgħatilna messaġġi fil-fatt ma tisellu kulħadd insellulek Renato. Onestament nixtieq nerġa' nara hawnhekk xi darba Antonello ħankun onest. Serraħ rasek li saraħħaj tal-istaġun sejrin naraw minn Tajjeb. Le naħseb onestament ikompli juri dal-weekend Slima rebħu wieħed xejn ma' Mosta, però min naħseb segwa għall-partita xi ma segwirti smajt il-riżultat kien daqsxejn giddieb għaliex Mosta naħseb taw partita eċċellenti ħafna. Ġifieri hemmhekk komplituri illi fil-kamp ta' stima l-problema ma kinux ġejjin minn Pawlu Żammit kif wieħed jista' jarax ma' Birkirkara rajna 4-5 b'xejn il-ħar Tarxin u baħreb wieħed b'xejn mal-Belt. Tgħid li r-riżultat seta' ġie aħjar nemmen li l-Belt kienu aħjar, ovvjament il-gowler ġab penalty li ċaħħat il-Birkirkara mill-gows u mbagħad
kompet il-grin ta' Beltija, però naħseb fl-aħħar kwarta Birkir Kara kienu iktar opportunisti u grintużi mit-tim tal-Belt u naħseb li dak illi wassal biex Makoma tabaħħom fil-vantaġġ. Kien hemm il bej Ħamrun u Naxxar li wara naħseb fimni bil-rispett kollu lejn ħabib tiegħi Martin, ġifieri mhux qed nistenna lil Naxxar u maħjar mill-Ħamrun, però wara prestazzjoni eċċellenti tal-ġimgħa l-oħra li umiljaw l-rival tagħhom Mosta ma stennejtx illi ħajġu umiljati b'dak il-mod minn Ħamrun. Furjana li sfortunatament jisabu l-ewwel weħdhom skurjaw go fl-aħħar minuti, ġifieri naħseb mill-bidu kienu tajbin, ġifieri u ovvjament nistenna li jerġgħu jiġu mal-aħħar erba' u ma nafx qed ninsa xi partit oħra. Nifsi jiżbal. Hipster xin u di Smani. Marsa Xlok. Zabbar Marsa Xlok jidher li ovvjament urew il-qawwa tagħhom l-oħra qatt kaċċja tal-coach, però ħażabbar ukoll forsi ma kunx daqshekk ħażin, però Marsa Xlok naħseb komplew jibnu fuq it-tajjeb illi kellhom fil-bidu tal-istaġun. Ħibsu tal-xin onestament stennejt illi ħibsa jħorġu b'3 punti, ovvjament oħar tal-xin irnexxilhom ħadu punt, però ukoll tittarek kux logħba ta' Branko Nisevic għax idu nfakru għada il-final ta' Ħamrun u ħajberni, ġifieri jista' jkun li forsi dak li jkun peress li għadna fil-bidu tat-tina round ma rridx jikxef karti. Sema biss, mela ħalli nibdew nitkellmu aktar fid-dettall fuq l-iktar fatti prinċipali illi kellna fit-tmiem il-ġimgħa. U ovvjament, Antwan, ħalli nibdew naqa' fuq l-aħbar ta' Zabbar St. Patrick niddevjaw ftit mill-aġenda minħabba l-aħbar tal-ġurnata wkoll li issa ħadħu lil Gilbert Aġus bħala coach. U qed insellimlek u nirringrazzjak tal-lejl għaxbok tingħaqad magħna. Mela, Antwan, x'taħseb li Gilbert Aġus jista' jġib lil Zabbar St. Patrick u jekk hux biżżejjed biex eventwalment isalvaw? L-ewwel nett insellem lilek Antonello, il-Martin il-Joseph, kif ukoll dak kollha programm. Bla dubju is-sitwazzjoni ta' Zabbar, il-fatt li f'dan il-closing round bdew b'5 telfiet, kien hemm bżonn li jsir xi ħaġa biex iċċaqlaq l-ambjent Zabbari, bla dubju għall-investimenti li għamel il-klabb kemm mill-istaġun li għallu u kemm fil-bidu dal-istaġun u anke komplew f'Jannar, bla dubju ħassew li wara dan ir-riżultati sfortunatament negattivi, anke jekk forsi l-wirjiet tagħhom mhux dejjem kienu negattivi, kien hemm bżonn sir xi ħaġa. Bla dubju, meta jkun hemm coach ġdid jiċċaqalqu xi ftit l-affarijiet. Anke jekk forsi il-problema tkunx il-coach preċedenti kif semmejna anke fil-każ ta' pereżempju kif semma Tajib Joseph il-każ ta' Sliema. Għalkemm forsi il-problema tkunx il-coach, ikun hemm bżonn persuna ġdida li iċċaqlaq ftit l-affarijiet. Nemmen li Gilbert Aġus wara il-perjodu li kellu barra minn Malta u aktar qabel ma' tim nazzjonali Under 21, issa li jirritorna fil-kampjonat Premier ħajkun qed jagħmel l-almu tiegħu biex jipprova juri x'jaf bħala coach. Niftakru kellu perjodi qosra mat-tim ta' Valletta u issa mat-tim ta' Zabbar jipprova jaqlaħħom minn dil-pożizzjoni ferm antipatika fejn flimkien ma' Mosta qegħdin fl-aħħar post b'5 telfiet. U fil-fatt ta' Ġus ser kollu bidu jibes ħafna Martin hekk kif ħajlab kontra Ħamrun Spartans nhar il-ġimgħa fil-kampjonat u mbagħad it-tliet ta' wara jmisshom mal-Belt. Fem. L-ewwel qed nawguraw il-Gilbert ovvjament huwa leġġenda tal-futbol Malti u nieħdu gost kollha kemm aħna nerġgħu narawh attiv fil-lig lokali, ġifieri, irrilevanti li nkun iżżomm. Huwa wieħed mill-idoli tiegħi fil-fatt, jiena ġifier ħappjaċir li reġa' ritorna. Aħna li tlajna f'dik il-ġenerazzjoni, jiena ma nżommx mal-Belt għajmin imma naraħ bħala leġġenda totali għalija. So, ifhem mhux ħanawguralu għax huwa rivali issa tiegħi fil-klassifika,
Ma nawgura l-aħjar tiegħu, I mean, ma Jekk rridx tippermettu li ninsabaħ. nagħmel parentesi żgħira wkoll fuq il-YouTube channel tagħna tistgħu ssibu wkoll intervista li jien u Mark Xkembri konna milna xi 3-4 snin ilu lil Gilbert Aġus fil-verżjoni l-preċedenti ta' dal-programm li kienet l-intervista. Tistgħu ssibu hemmhekk fuq YouTube min irid jara jista' jara hemmhekk. Kompli Fuq Martin. Gilbert Ġus jiena sinċerament kurjuż ħafna. Kont smajtu f'intervist oħra milux li kien għamel fil-podcast ieħor u tkellem ħafna fuq l-esperjenza li għadda minna l-Indonezja. U li naħseb sinċerament tal-lem minna. Ġifiri, toħroġ bi kbira li naraw maturita kbira minn Gilbert u jagħmel riżultati tajbin, però still jiena sinċerament il-coach ta' Ħażabbar kont naraħ coach validu ħafna, ġifiri kont naqra sorpris li neħħewh. Ħankun onest miegħek, ġifiri, I mean, dal-ewwel intop li jisom kellhom u neħħewh mill-ewwel, imma dik speċi ta' hija biċċa tal-klabb huma jkunu jafu x'qiegħed jiġri. Kont ħanżid xi ħaġa oħra fuq topic li diġà semmejtu fuq bdil tal-coaches li forsi nistgħu naqgħu għad-diskussjoni fuq li ġara n-naxxar. Fil-fatt se tħol għalija Martin. Nista' naqadhom f'daqqa lek ġej għalija għax naf li kien parti mit-topics jien nemmen li kwalunkwe coach huwa bniedem bravu tajjeb, ġifieri nibda minn that bottom line. Ġifieri la huwa coach huwa tajjeb. Issa nemmen li kultant once li jkun hemm mument naqra negattiv huwa l-iktar persuna li jiġi individwat biex idawwar ir-rotta. Hija l-isfortuna tal-futbol sfortunatament, però ma jfissirx li għax coach jitkeċċa huwa ħażin jew mhux ħażin, jien nemmen li kull coach għandu l-idejat kalċistiċi tiegħu, kull coach għandu l-idejat tattiċi tiegħu u kull coach għandu l-istil differenti ta' kif imur mal-players. Issa fil-każ ta' Malta ovvjament tista' tmur tajjeb tista' tmur ħażin hija normali, però once li t-tim ma jibqax isegwik nemmen li kultant hemmhekk li tibda ssir li l-klabb jibda jitħajjar ibiddel il-coach. Biex niġi għal tan-naxxar. Sinċerament, in-naxxar mill-bidu ta' season dis-sena bdew jilabu futbol tajjeb, jiena l-ewwel 3-4 logħbiet kont għaddewet mill-aħjar teams li qatt preżentajna n-naxxar fil-Premier. Ġifieri, però konna tinkunu sfortunati ħafna fil-lob u tipo jiena l-George ta' kollox għan-naxxar, apparti li huwa coach tajjeb huwa bniedem fuq livell uman fantastiku. Nista' nitkellem biċċi minn quddiem in-naxxar inħabbew u ħabb in-naxxar. Ġifieri telaq letteralment jiddiskuti ma' Winston il-futur going forward tan-naxxar. Issa ovvjament Winston huwa l-coach champion ta' Malta u ovvjament ħajdaħħal idejat minnu ġodda li kien hemm bżonnu wara li telaq George. Ġifieri mit-tim baqa jilab tajjeb, però it-tim qisu ħa revival u bdew ġejjin ir-riżultati, bdew ġejjin iktar goals. Għamilna 3 akkwisti li sa issa speċjalment fid-dipartiment offensiv qegħdin jagħmlu d-differenza. Imma ifhem, uħan semmi xi ħaġa li semma Joseph ftit qabel. Inti kont hemm Antonello, jiena ma naħsibx li r-riżultat ta' 4-0 kien riżultat daqshekk ġust. Le, għax infatti Kienet ma nafx tridx niddiskuti l-logħba issa once li semmejta. Tipo il-ħamrun wara id-dro ta' mal-Gżira li tilfu l-punti emmint li ħajħorġu all out ta' volja għandhom is-Super Cup nhar it-tlieta, ħarġu all out skurjawna. Provajna nilabu l-loba, mbagħad mal-1-0 tagħhom għamel sejf spettakolari u marmallas tal-ballun li kieku ġejna 1-1 hemm kienet kapaċi tkun iktar diffiċli. Wara dak iċ-ċans ġiet 2-0, ġifieri mbagħad biex taxxa x'in ħriġna fl-ewwel ħaf fl-ewwel minuta lasta oħra minn flikik pinġut logħba episodji u ma dik il-lasta qlajna 3-0 u mentalment spiċċajna. Ġifieri kienet logħba ta' episodju maċ mhux qed ngħid li kien ħaqna nirbħu jew nieħdu xi punti altru minn da, però b'naqra episodji favorevoli stajna forsi intuhom iktar logħba. Ovvjament.
Martin, kont se nsaqsik. L-ewwel net x'ħajġib Winston Muscat lit-tim tagħna x-xahar li fil-fema tiegħi tom trasformata ħafna minn mindu reġa' ritorna magħkom. U t-tieni net kemm taħseb li s-saħħa tal-plejers Brażiljani li għandkom se tkun deċiżiva biex naxxar tilħqu l-għanijiet tagħkom. U wara Martin nixtieq nisma' wkoll min-naħa ta' Joseph fuq naxxar biex nitlu naqra u anke minn Tantwan ukoll nitlu naqra fid-dettal. Winston diġà beda jġib tipo ġab jisu revival, fimt kif għad qabel ma rridx inneħħem il-mertu ta' George, però jista' jkun li kien hemm bżonn dik iċ-change li within l-skwadra, speċjalment fuq l-att offensiv ġifieri. Winston għandu l-esperjenza u ċampjon ta' Malta u ma tistax tiddiskrivi ħaħjar minn hekk. U kien naqra jisu xokk, tinsiex li George kien ilu ħafna hemmhekk ukoll. Ġifieri forsi anke min-naħa tiegħu kien wasal iż-żmien biex ikun hemm dak naqra kambjament. Però nerġa' ngħidha quddiem li aħna grati lejn dak li għamel George fil-kitab l-istorja fin-naxxar ġifieri letteralment. Fuq bħala skwadra, jien mhux ħanqod Brażiljani, Maltin. By the way, grazzi ħafna mill-Brażiljani u l-barranin li hemm dis-sena huma grazzi għax-xogħol siewi li kienet jagħmel George mad-Dipartiment Tekniku fil-bidu tal-istaġun. Ġifieri plejers bħal Vitinho, bħal Roziel, bħal Bajjano, daw kollha skawtjawhom it-tim tekniku tan-naxxar. Chris il-Maċu, tim manager Adrian, Omar u George, ġifieri daw jaħdmu ħafna fuq livell tekniku, tipo u r-riżultati qed neħduhom bil-livell ta' barranin li hemm fil-pitch. Ġifieri grazzi għalihom ukoll. Kellna bżonn naqra tipo ta' attakkanti differenti u jidhru li daw iż-żewġ attakkanti li ġew dan l-aħħar Costa u Pahama qabdu kombinazzjoni li konna qed nimbagħtu fil-bidu tas-season. Ġifieri fil-bidu tas-season jisu il-forward line ma kienx qed jaħdem u issa jaħdem iktar. Ovvjament inti mbagħad matul l-istaġun għandek l-injuries, tieħu gost ukoll tara li t-tim aħna Maltin, il-Maltin tagħna huma players tan-nursery ħafna minnhom, però provajna nsaħħu wkoll l-iskwadra bi players Maltin li jgħinuk ovvjament, speċjalment nsemmi minn hawn il-Mattias li qed jilgħab mhux il-goaler, Mattias id-difensur li qed jidħol għadu minors, fimt kien parti mit-tim li rebaħ il-lig tas-sena l-oħra. Li kull logħba wara logħba tieħu l-konfidenza u li qed jilgħab tajjeb. Ġifieri jiena sinċerament nieħu gost kważi li nara daw it-tip ta' players jitilgħu minn mal-minors u juru li huma kapaċi jilagħbu mal-livell tagħhom. Jiena nħobbu l-prodott lokali, però ovvjament il-players barranin tan-naxxar huma validi u meta t-tim jaħdem jirbħu, ġifieri dik ir-realtà. Il-problema tibqa' ngħid u nieqaf li xorta triq tan-naxxarija tela, jiena bniedem sfortunatament naqra negattiv, ġifieri kultant il-problema li l-verità li aħna u ħaltar xi ħanibqgħu favoriti għar-relegazzjoni, ġifieri għandna nofsa għajn ġewwa, ħabba li għandna playoff, però l-istorja l-mitna li manna naqtaw qalbna qatt, jiena nemmen fit-tim li kapaċi jerġa' jsalva l-istaġun u jalla jiġri dak li ġara s-sena l-oħra. Ġifieri fiduċjuż sa naraw logħba u jalla l-episodji jgħinuna. Mela x'il-ħin il-ħin diġà qiegħed avvanzazzew u xtaqt li wkoll niddiskutu temi oħra. Mela ejja nitkellmu fuq il-logħba bil-Kirkara Valletta. U hawnhekk jiena ma nafx sewa Antwan Joseph rajtu xi biċċiet mill-logħba, jiena rajta logħba, Martin kien miegħi preżenti kwardin ukoll, logħba tal-episodji li ġiet determinata bil-gowl ta' Makoma fis-87 minuta. U jiena fil-fema tiegħi qed nara li f'da żewġ logħbiet li s'issa għamel mal-Stripes Pawlu Żammit diġà għamel biżżejjed kambjamenti illi jkun jista' jgħid tiegħu fit-tellieqa għall-Ewropa. Mela, Antwan ħa nisma' tiegħek l-ewwel fuq Birkirkara Valletta
u mbagħad jekk ikun irid jixtieq jintervjeni Joseph jista' jagħmel dan ukoll u anke Martin ukoll wara kollox id-diskussjoni qiegħda bejn tlieta. Antoine. Bla dubju, il-wasla Pawlu Zammit għamlet differenza li kien ilhom jixtiequ t-tim ta' Birkirkara. Bħalma nafu dal-istaġun bdew ħażin Birkirkara, inbidel il-coach wara ftit, ġie Gianluca Festa li fil-verità ma rnexxux jagħmel dak il-kambjament li xtaq il-klabb biex fl-aħħar mill-aħħar meta kellna da sensiela ta' riżultati negattivi, inbidel Festa u daħal Pawlu Zammit. Pawlu Zammit diġà bħalma nafu kellu esperjenza mat-tim ta' Birkirkara, nafu x'coach ta' livellu li rebaħ l-onuri kemm mal-Valletta kemm mal-istess Birkirkara u bla dubju kien il-persuna ideali biex l-tim ta' Birkirkara jiġbirhom lura u jitfaħħom jiġġieldu biex jakkwistaw post mal-ewwel sitta. Bla dubju l-objettiv tat-tim ta' Birkirkara huwa li wara il-riżultat diżappuntanti fejn għalkemm spiċċaw mal-ewwel sitta, spiċċaw laqas ġabru ebda punt, issa ħallu l-marka tagħhom u jkun qed jissiltu hemmhekk biex forsi anke jieħdu wieħed mill-ewwel żewġ postijiet. Fil-fatt għandna l-Dino Fenek li qed jgħidilna Birkirkara rebħu logħba importanti ħafna. Joseph. Iwa, Antonello, mela ħan ikkummenta naqa' fuq dan il-kumment ta' Dino Fenek li rebħu logħba importanti ħafna. Issa ovvjament kulħadd jaf li bħat-timiet oħra Birkirkara m'għandhomx demm mat-tim tal-belt dik ta' timiet oħra, però bħalissa naħseb jiena kull logħba hija importanti għat-timiet kollha, ġifieri bażikament importanti tirbaħ kull logħba. Ma nafx jitjiet importanti ħafna ġifieri. Naqbel. Ukoll ir-rivalità li hemm. Iwa, mhux għalhekk ħabbar rivalità mhux. U wkoll Ekku. is-sitwazzjoni ta' klassifika ma rridux ninsaw illi jiena fil-fema tiegħi Birkirkara wieħed minn dawk it-timijiet illi irid jiġġieled bis-sħiħ għal post mal-ewwel sitta. Ekku. U però naqbel perfettament ovvjament ma laqal ħabib tagħna Sur Antoine Busuttil għal mod kif Pawlu Zammit naħseb ġab ċertu enerġija fil-kamp ta' Birkirkara, ġifieri jekk immur lura fil-passat ġifieri jekk sas-sena 2013 naraw li naħseb l-istorja bejn Pawlu Zammit u Birkirkara naħseb ma tantx hija xi storja li wieħed jista' jtiklet negattiva, kun jista' jiżbal rebħu xunuri, jekk min jista' jiżbal fit-tertju naħseb fl-2010, jekk min jista' jiżbal, mhux hekk. Iwa. Fl-2010. Fl-2010 u fl-2013 ħadu l-kampjonat taħt. Ekku, mbagħad rebaħ ġiex kampjonati wkoll mat-tim ta' Valletta Pawlu Zammit, ġifieri bażikament. Għalija peress li huwa coach diġà ta' skola, ġifieri he's already a winner, ġifieri hemmhekk naħseb onestament. Fejn ma rebaħ Joseph bil Pawlu Zammit, anke ma rebaħ it-trofi. Pawlu Zammit. Ma rebaħ it-trofi. Fejn ma rebaħ. Proset Martin, għal-moment insejt, Madonna, skużani. Rebaħ il-fers u rebaħ it-trofi. Kull fejn ma rebaħ Pawlu Zammit. Ekku, kull fejn ma rebaħ, ġifieri naħseb istajna minn xuħet li naqbel ma' Michael Valencia, però naħseb kienet għażla tajba li bażikament joħroġ Birkirkara minn dak it-triq, mit-triq li qabdu. Però nixtieq nagħti kumment fuq l-ħabib tagħna Martin u qal illi jemmen illa ħajkun relegation zone. Onestament, inti saqsejtu l-playoff. Iva. Però inti saqsejtu Winston x'ħajġib miegħu ġewwa n-naxxar sewwa. Jiena nixtieq naħseb opinjoni tiegħi naħseb Winston ġewwa n-naxxar ġab enerġija, iktar organizzazzjoni, iktar teamwork bejn il-players, naħseb minn ġew Winston ukoll bdew jieħdu xi riżultati, mhux qed inneħħi l-mertu tal-faħħom ġifieri ta'. Ġifieri Winston naħseb diġà il-riżultati Joseph jitkellmu waħedhom, jiġifieri. Ekku Martin qed naqblu Martin, però taqbel miegħi wkoll illi naħseb sissa qed insaqsi kif qed naraħħa jiena, ir-riżorsi ta' naxxar mhumiex kbar daqs ir-riżorsi ta' Valletta, Ħamru. Ovvjament. Ma' dawk, jiġifieri diġà bażikament issa jiena insegwihom ħafna l-belt, ma l-belt ukoll mortu tnejn xejn minn fuq. Konna tajjeb, Ekku, ġifieri diġà. U r-riżultat dar għax tant kemm kienu grintuż il-belt għax ma kienx. Ekku, l-belt huwa tim grintuż. Ġifieri naqbel miegħek jiena onestament tara bid-dovut rispett lejn kulħadd. Jiena jekk tgħidli li huma ġiex timiet li jkunu relegati dis-sena, ngħidlek ħaltar xien.
u bej il-Mosta u Zabbar. Naxxarna minn li ġew jiskiċċaw. Ma Kif qed kien naraw l-affarijiet. ħanejdlek ħaltar xien mal-Hibernians taw presta, ma nafx hemm bilanċ kbir fil-lik Malti, ir-realtà Le, hija mhux dik. hekku. So, speċjalment bdej daw it-timijiet tal-mezza klassifika ngħidu aħna vim tal-Ħamrun u warajhom Furjana u Belt, I mean hemm bilanċ kbir, ma kull min titkellem kulħadd tek jgħidlek, kulħadd jista' jagħti logħba l kulħadd. Le, eżatt. Però meta inti għandek żgur playoff, iċ-ċans huwa ħafna kbar, il-pressure li Le, mhux taqgħu hekk hu. ħafna kbar, fim, so trid titħendilja mentalment dik. Aħna l-vantaġġ li għandna li għaddejna minna s-sena l-oħra. Ekku, fimni, u Winston is-sena l-oħra daħal mal-Ħamrun ġifieri bażikament meta kulħadd kilqa' tagħhom barra mill-lig, Eżatt. rebħu l-Birkirkara u bażikament spiċċa rebaħ il-kampjonat. Aħna by the way, aħna ħolma waħda għandna dis-sena li taqtal-lik, aħna jekk ma konniex laki fil-lob, kien konna ftit laki fil-Porza ta' Trophy. So, kifini il-tabella u ta' Trophy, hemm ċans li għall-ewwel darba nitilgħu semifinal, jew it-tieni darba tilgħu semifinal, għalmejn jaqgħod ma niftakarhom in-naxxar nitilgħu semifinal li għalina Ma minn niskom Martin fittu fakkarni. ma żurrieq. Ma żurġek. Konna Le, laki, I mean, il-polza nitna, ġifiri dejjem labna ma timijiet tal-first. Imma li titla semifinal ta' Trophy, mbagħad semifinal ma tistax tajt, forsi ikun hemm Mbagħad sorti. mal-Ħamrun jew mal-Belt, u naħseb. Le, u mbagħad ma' Jew rebbieħ tal-logħba. Gżira jew Mosta. Gżira jew Mosta. Ħibs Ħibs Gżira, jew min Mosta. jirbaħ bejn Ħibs u Gżira mal-Mosta, quarter Eżatt. final. Evolder possibilment nistgħu naraw ukoll derbi fis-semifinal Malti. Eżatt, għandek ċans ta' derbi fis-semifinal u derbi għal min ma jaqax. Eżatt. Jista' Eżatt. jkun, I mean, possibilitajiet u iktar tensjoni da kif isser. Għalikom is-supporters żgur mhux forsi. Jiena però għandi domanda li nixtieq nistaqsi. Issa, ma nafx minn minnkom irid iwieġeb. Valletta, mela s'issa labu it-tlet konfronti, laħat tlet konfronti ma' Ħamrun. Florjana u Birkirkara u kull ma kisbu huwa biss żewġ punti u anki bħala wirjiet jiena personali rajthom naqsu ħafna mill-wirjiet konvinċenti li kellhom fl-ewwel round. X'taħsebu li huma raġunijiet ta' nuqqas ta' rendiment fih dan it-Timbelti? Jista' jkun forsi skoprew l-operat tal-tim tagħhom jonqoshom xi ħaġa? Fimni waħda, jiena onestament naħseb mhux qed narahom jilagħbu ħażin, ġifieri nemmen illi appart l ma' Birkirkara naħseb kontra Ħamrun Furjana, kulħadd jaf il-qawwa tal-Ħamrun Furjana u Belt kontra l-Furjana kienu aħjar però kontra l-Ħamrun. Nemmen illi anke Ħamrun ma tantx kien hemm azzjonijiet fejn kienu daqshekk perikolużi, jiġifieri. Imma però, fimni però ma naħsibx li naqsu mill-grinta, jiena qed narahom qed jilagħbu nemmen illi għadhom ma sabux, naħseb għandhom bżonn ponta il-Belt, naħseb hemm bżonn attakkant fit-tim tal-Belt. Kif qed nara s-sitwazzjoni jien. Għanajdu attakkant numru 9 b'saħħtu Antwan. Ma da tajjeb li ġiet għamilna xogħol kbir għamel. Sorry? L-aħħar acquist li Baxer. ġie. Iva. Ma tinsejx ismu, ma jidhirx plejer. Le, però Martin, Però Martin, barra neħna għakwit. ekku, Martin, bid-dovut rispett kif Iwa jgħidna. jista' jkun hija Le, sissa naxxar għadhom mhux il-livell ta' timijiet tal-Belt sissa, jalla tiġu l-qudiem ta' ġifieri. Però x'ħin niġu għassiju, nox rajni ma' timijiet bħal Furja, bħal Birkirkara, ma tantx jisu qed jagħmel il-hit, ġifieri. Le, jien ħanejtek, nemmen li dan l-attakant Adebayo Baxer jista ikun plejer li jiswihom lil-Belt. Palma għal-tajb Joseph vera forsi f'dawn il-lobit mader Swiss, imma nemmen li għandu is-servihom ħafna l-tim ta' Valletta. Sissa ħanejtek, il-fatt li forsi ħadu biż-żewġ punti minn 3 lobiet, ma ninsewx li Florjana u Ħamrun bla dubju ma fost l-iktar timijiet kwotati. U Birkirkara, niftakru kieku il-taqmu Birkirkara ġimagħtejn 3 ġimgħat ilu, kienet tkun probabbli storja differenti. Il-Valletta sabu l-Birkirkara fl-ar żmien bħalissa bħalma nafu il-moral kif inhu wara il-wasla Pawl Zammit.
bla dubju sabu tim ta' Birkirkara totalment differenti. Nemmen li Valletta kemm forsi il-punti f'dak let lobit kull ma waslu 2 punti biss minn 3 lobiet, m'għandix dubju li fil-lobit li ġejjin nerġgħu narawhom il-Valletta li bħalma rajnihom fl-ewwel fl-opening ground tim li kapaċi jakkwista punti importanti u ikun qiegħed hemmhekk jiġġieled ma' naħa fuq tal-klassifika. Mela għandna xi messaġġi li nistgħu forsi nagħtu naqgħet twila. Renato Vella qed jgħidilna illi Sliema Wanderers rebħu b'mod mistħoq fil-waqt li ħaltar xien irranġaw ftit. Renato Vella qed jgħidilna wkoll li Rajn Fenek ħadd-tim tal-Marsa fideh fiċ-Challenge League. Insellmu wkoll lil Robert Busutti l-kollegi ieħor tagħna li qed segwina llejla u lil Janika li nirringrazzja wkoll tal-ħidma sfiqa li qed tagħmel fejn jidħol voiceovers. Brady Buġejjan li qiegħed standby biex jidħol fit-tieni parti wkoll. Meta tkellmu fuq futbol Ingliż qed jgħidilna illi l-Belt għandhom Juri Messias li qiegħed jiġbed l-attenzjoni u qed iġorr il-pis tal-attakk tal-Belt. Wieħed mill-iktar plejers interessanti fil-kampjonat lokali. Ma nafx hekk forsi xi ħadd irid iwieġeb għall-kumment ta' Brady. Fuq Juri Messias? Le, Juri Messias naħseb jien huwa wieħed mill-strong points li għandu t-tim tal-Belt, ġifieri rajnieh ġifieri jilgħab bil-qalb anke minn raħisu għandu ċerta leadership skills fil-ground, ġifieri naqbel perfettament mal-kumment li qal Brady. Sewwa miss, mela fadlilna ftit tal-ħin qabel ma mmorru għal riklami għada fit-tlieta finali tas-Super Cup bejn iċ-Champions Hamrun Spartans u rebbieħa tal-FA Trophy Hibernians. Nuhu round minant kulħadd x'għandna nistennew minn din il-finali. Qabel xejn Antonello qed nara kumment il-ħabib tiegħi Renef Sadni kiteb forza Rabat Ajax u minn hawn nixtieq nirringrazzjah għas-sem u l-enerġija u x-xogħol li għamla l-klabb Tajjeb ħafna wkoll insellmu lil Renef fakkukom li l-ġimgħa d-dieħla se nkunu qed nitkellmu wkoll fuq l-Amateur Leagues għaldaqstant segwuna. Mela Hamrun Hibs. Nuħu naqraw minant il-panel x'għandna nistennew. Martin, ibda Antwan. Mela ħanibda jien. Ħanejtek għalkemm forsi fuq il-karta Hamrun jibdew bħala favoriti. Meta għandek final bħal din, logħba se tmur iż-żewġ naħat. Fuq 90 minuta kwalunkwe tim jista' jagħti sfida lil kwalunkwe tim ieħor, anke jekk forsi Hibernians ġejjin minn xi ftit ta' diżappunt bid-draw ma tarxin fil-weekend, bla dubju nemmel kapaċi huma l-okkażjoni jagħtu partita diffiċli lit-tim ta' Hamrun u jibqgħu jibbattaljaw sal-aħħar minuta biex jirbħu dal-unur. Mela, Martin, inti. Ovvjament, naqbel ħafna ma' Anton, ovvjament final dejjem final. Hibs on paper id-dolu dis-sena pero xort għandhom players tajbin. Għamlu merkato transfer market f'jannar li huwa validu ħafna. Branescu jisu soda ħafna fil-lasta. Ġifiri kellhom naqra issues ta' goalkeepers dis-sena ma kellhomx l-aħħar logħba ġifiri s-setil-jom ħafna. Reġa ġi Kerċo, ma nafxux available biex jilab, ġifiri. Fil-fat Kerċo diġà id-debutta nar il- La, ma tajċ kas id-debutta, ma rajtix il-formation ta' Hibs, nkun onest miegħek, ġifiri. Il-loba, il-ħamlu ovvjament huma l-favoriti, imma ma tistax tajda bħal ma qalawhom fis-semifinal ta' Trophy fis-sena l-oħra. Kapaċi jerġgħu jissorprendu, però ħamlu jibdew bħala favoriti. Joseph. Jiena naqbel perfettament ma li għall-sħabi Anton u Martin għattart. U Martin, jiena jekk immur lura l-Mejju li għadda fil-final ta' Trophy, kulħadd ħaseb li Birkirkara kienu favoriti, Birkirkara kienu ferm b'saħħithom minn dak illi minn naħseb kienu ktar b'saħħithom mill-lum. Iridu ngħidu wkoll li kienu Hibernians li qalgħu il-Ħamrun. Issa l-oħra fis-semifinal ta' Trophy, ġifieri jiena mhux ħanejt ħatmur ovvjament naqbel magħhom li Ħamrun fuq il-kartu aħjar. Pero naħseb meta Hibs jiġu għal-final, naħseb dawk huma l-Hibs, ġifieri jiena ħanejt kif jgħid il-Malti kaxxa magħluqa.
Ovvjament nistednukom biex l-ewwel nett min ikun jista' jitla l-Istedju Nazzjonali biex jattendi għal din il-logħba u nfakrukom ukoll illi eżatt fit-tmiem il-finali nidħlu biex nagħtukom naqra rendikont ta' x'ġara u ma ġarax fl-Istedju Nazzjonali min-naħa tiegħi wkoll ntukom naqra ħansejħu outline ta' x'ġara matul din il-logħba. Mela, grazzi hemmhekk lil Antwan u lil Martin tal-intervent tagħhom matul dana il-programm. Aħna mmorru għal waqfa qasira. Grazzi Antonello, ġast ngħidilkom grazzi kemm lilek u l-Antwan tas-servizz li tagħtu bħala ġurnalisti. Kultant huwa xogħol li ma tantx jiġi apprezzat mix-xena fix-xena Maltija, però grazzi għalikom li ttuna servizz. Nixtieq taddili mistoqsija l-Brady u x'se jaqta' xaru nhar il-ħamis. Sensaqsu ilu fit-tieni parti Jiena ovvjament qabel nagħlqu grazzi l-Antwan tal-li ingħaqad magħna nsellem il-Martin, jalla nġibu t-nistilla Martin. Jalla. Għalkemm diffiċli ovvjament. Diffiċli imma jiena negattiv. U nawgura lit-tim ta' Naxxar biex ilħaq l-ammirazzjoni tiegħu. U grazzi lilek ukoll Martin tas-servizz imperkabbli li tagħti wara l-mikrofonu fid-diversi logħbiet illi jkollna matul dan l-istaġun. Affarijiet li nħobbu ton minn qalbna. Eżattament, għada suppost għandna nisimgħu lilek. Tismawni għada. Mela ma' Martin niltaqgħu ma' dal-ground, ma nafx Antwan issa jkun hemm ukoll. Iva, hemm ħankunu. Tajjeb. Jiena għandi San Pawl tal-Belt, hi. San Pawlija. Il-festa tajb ifhem lilek ukoll. Ifhem aħna wkoll aħna n-Naxxar prior credit minn San Pawl għax hawn beda. Ekku, belax. Tajjeb ħafna. Mela, immorru għal waqfa qasira ta' reklami, ibqgħu magħna għaliex kif nidħlu lura kif diġà antiċipajnilkom deħlin żewġ ħbieb antiki tal-Kamra Sportiva biex flimkien miegħi u ma' Joseph niddiskutu il-Premier League Ingliż. Dalwaqt magħkom. Narakom la. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Għax daħal. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. eabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilgħab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. eabet.com, dejjem ilgħab b'mod responsabbli.
Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta b'Risposta fejn flimkien miegħi Antonello Abela u ma' Joseph Magri issa fit-tieni parti tal-programm sejrin nitkellmu fuq il-Premier League Ingliż u kif qegħdin taraw għandna żewġ teħbib antiki tal-paġna tagħna biex magħna wkoll niddiskutu dal-argument. Qabel xejn għandna il-Brady Buġejja, supporter ta' Manchester United illi wkoll dal-aħħar qiegħed itina ftit artikli interessanti wkoll mid-dinja tal-NBA, insellem lilek Brady, u għandna lill-uffiċjal tal-sponsorship u marketing tal-Liverpool Supporters Club Malta, ex vuċi tal-Liverpool ukoll fuq il-paġna tagħna, Kopajt Chris, illi nixtieq nirringrazzjahom tal-li lejla oġobhom jinaqdu magħna l dan il-programm. Nfakrukom qegħdin live, għaldaqstant kull min għandu xi kummenti biex niddiskutu naqal Premier League Ingliż jista' jagħmel dan ukoll fil-section li għandna miftuħa marbuta mal-kummenti. Mela qabel ma nibdew ukoll ejja nagħtu ħarsa lejn ir-riżultati li kellna fl-Ingilterra fit-tmiem il-ġimgħa. Arsenal 3 Sunderland xejn, Bournemouth 1 Aston Villa 1, Brighton xejn Crystal Palace 1, Burnley xejn West Ham 2, Fulham 1 Everton 2, Leeds United 3 Nottingham Forest 1, Liverpool 1 Manchester City 2, Manchester United 2 Tottenham Hotspur xejn, Newcastle 2 Brentford 3, Wolves 1 Chelsea 3. Il-klassifika wara 25 ġurnata qed taqra kif ġej. Arsenal 56, Man City 50, Aston Villa 47, Man United 44, Chelsea 43, Liverpool u Brentford 49, Everton 37, Sunderland 36, Fulham u Bournemouth 34, Newcastle 33, Palace 32, Brighton 31, Tottenham u Leeds 29, Forest 26, West Ham 23, Burnley 15 u Wolves 8. Joseph, nintroduċu naqra ukoll nħalli fidejk biex tagħmilna introduzzjoni ġenerali fuq xlaqtek mill-Premier League Ingliż fit-tmiem il-ġimgħa. Ovvjament inħallu d-diskussjoni b'mod ġenerali ħalli mbagħad nidħlu fid-dettall fuq il-żewġ logħbiet prinċipali li kellna fit-tmiem il-ġimgħa. Mela, l-ewwel qed insellem u ħanejt mhux insellem welcome back il-Chris u anke l-Brady. Mela, ħanibdew l-ewwel qed naħseb Arsenal qed ikomplu juru t-triq għat-titlu wara ħafna snin. Għalkemm forsi għadu kmieni wisq għax hemm min jista' jeżbal 6 punti hemm jekk min jista' jeżbal hekk minn magħhom għal-Manchester City. Eżatt, 56-50. Eżatt, ġifieri bażikament nemmen il-ballun qiegħed kollu f'saqajn Arsenal. Chelsea għalkemm nemmen illi qed jiġġieldu għar-raba' post. Però wieħed naħseb ma jistax ma jitkellimx ma nitkellmu fuq il-futbol Ingliż bħalissa ma nistgħux ma nitkellmux dwar il-wirji eċċellenti li Manchester United qed ikollhom minn mindu Michael Carrick ħa it-tim ta' Manchester United f'idejh. U ħankun onest ġifieri jiena mal-ewwel nett jiena minn kelli Milan dejjem kelli jisu ammiraton lejn Sir Alex Ferguson. U nieħu gost meta nara plejer bħal Michael Carrick illi qed iġib il-punti għaliex Michael Carrick x'għandu differenti minn coaches oħrajn. Michael Carrick huwa ex-player ta' United u li trabba taħt id-Delta Ferguson. U plus illi meta jiskurjaw il-United jifraħ kif jifirħu tfal. Ġifieri hemmhekk tara illi qed jagħmel dak li qed jagħmel b'imħabba li għandu lejn il-klabb ta' Manchester United. Ovvjament fuq it-tim tal-ħabib tagħna Chris il-Liverpool naħseb ix-xifer ta' Arne Slot qiegħed ikompli jasal fit-tmiem. Ġifieri bażikament nemmen illi minkejja l-investiment li sar fis-sajf li naf li ċertu plejers forsi jibdew joqogħdu, però naħseb illi Arne Slot jidher illi ma tantx baqalu fit-tmum tal-Liverpool anke wara li rajna l-bieraħ onestament mill-ewwel taqsima nemmen illi Manchester City kellhom ħafna iktar drabi fejn kienu perikolużi mit-tim ta' Liverpool, ġifieri forsi vera rebħu Newtown erba' ma' Newcastle il-ġimgħa l-oħra, però Newcastle das-sajf skużawni dal-istaġun mhux għaddejjem minn perjodu daqshekk faċli.
U allura naħseb illi mill-problema tal-Liverpool minn kelli għandhom players tajbin, għandhom players ta' kwalità u li forsi stennejna s-suċċess li wara s-suċċess tas season li għadda fejn ġabu l-20 kampjonat, stennejna wkoll li dis-sena jerġgħu jkunu protagonisti fil-ġlied tal-kampjonat. Ġifieri bażikament naħseb li jekk ma jsibux replacement malajr ta' Arne Slot nemmen illi qed jirriskjaw li jiġu barra mit-top 4. Tajjeb ħafna. Mela, permettu li sekonda. Tajjeb ħafna. Mela, ħalli nibdew nitkellmu naqa' fuq il-logħba Liverpool Manchester City għax qed nara diġà xi messaġġi hemmhekk. U mbagħad nitkellmu fuq il-logħba l-oħra bejn United u Tottenham. Mela, Chris, x'ġara eżatt il-bieraħ? Naf li spiċċat naqra fuq nota qarsa l-logħba qed nara rajt ħafna kummenti wkoll anke fosthom qed jiktbilna Norman Buħaġar illi City kienu fortunati l-bieraħ. Ħanisma' minn għandek l-ewwel. Mela, l-ewwel nett qed nieħu biex nirġenera Antonello. Ma naqbilx li ma beda jgħid Joseph. Joseph qal li Slot wasal fix-xifer. Slot ħajbqa' hemm sawara dal-istaġun ukoll għala. Dan huwa suġġett li nistgħu nagħlquh illum qabel għada kemm sar programm bi standard charted l-sponsor tal-Liverpool ovvjament fej dal-programm kien smu round table u hemmhekk kien hemm interview l-Arne Slot flimkien mad-diriġenza flimkien ma' Mark Hughes li huwa l-sporting director u flimkien ma' Sir Hogan. Fejn hemmhekk urew ir-relazzjoni tajba li għandhom Arne Slot. Plus hekk sors illum fuq X Twitter qalu wkoll li Slot għandu l-backing kollu, ġifieri li nibqgħu nsemmu Slot jgħid fix-xifer u kif ukoll kulħadd għandu opinjoni kif jaħsibha fuq Arne Slot, l-ewwel wieħed jien mhux ħaqgħod kif naħsibha għax is-supporter sar li xogħlu li rid jagħmel is-support jattiemu l-coach. Fimt, ġifieri jien sa ċertu punt naqbel mal-policy tal-Liverpool għal raġuni kull min biddel il-coach kemm fil-Premier League u kemm fis-Serje A qatt ma ħaruh. Naħseb fil-Premier League wieħed mit-timijiet li ma biddilx l-aktar coaches daqshekk ta' spiss. Forsi jekk biddel il-coach għax forsi waqaf il-coach minħa tagħhom bħal każ ta' Jurgen Klopp huwa l-Liverpool u l-Manchester City. Il-bqija kważi klabs kollha tal-Premier League bidlu l-coach. U x'ġara meta bidlu l-coach u bidlu ħafna players kif ukoll ma ħadu xejn. L-istaġun qatt fadallu 13-14 il-logħba oħra, ġifieri l-istaġun fadallu ħafna, mhux qed ngħidlek li Liverpool ħajċċellenġew għalik laqqas xejn, però fadal l-possibilità li forsi nidħlu fil-pożizzjoni tax-Champions League. Jekk ma ngħaddux bil-bib forsi ngħaddu mit-tieqa, forsi mmorru tajjeb fiċ-Champions League li għalkemm maħniex konsistenti fil-Premier League xorta waħda fiċ-Champions League ġejna t-tielet post qabel ġganti oħra tal-Ewropa. Rigward il-logħba tal-bieraħ il-Liverpool ovvjament ħarġu tal-liefa, ir-riżultat ma jikdibx. Il-logħba tal-bieraħ naħseb l-unika problema li tikollhom il-Liverpool kull logħba li qed nibdew slow. X'jiġri? Mbagħad fit-tieni ħaf first, second, third, fourth, fifth u mmorru gas down. U nkun qed nilagħbu tajjeb għalkemm il-bieraħ fit-tieni ħaf partita ddominajna u nista' ngħid li fit-tieni ħaf konna tajjeb ħafna għax issa l-inqas fejn forsi fil-logħb preċedenti ma konniex qed nesqu lejn il-kaxxa u ma konniex qed nixxutjaw xejn. Għall-inqas qed nresqu l-aktar l-azzjoni fiċin l-avversarji. Il-bieraħ għamel gowl sabiħ Szoboszlai sfortunatament tlifna il-gost tal-gowl ta' Szoboszlai għax is-City wara li rawlilna intfajna lura għamlu minn kollox biex jikunu perikolużi fil-kaxxa tagħna stess. Għalkemm Bernardo Silva huwa plejer li ddejjaqni ma niflax ħares lej wiċċu huwa plejer intelligentissimu u għamel ballun tajjeb. U mbagħad ovvjament tajnihom il-gowl tar-rebħa fejn tajnihom il-penalti li għalija Alisson ma kellux għalfejn joħroġ għall-ballun hekk għax il-ballun xorta waħda kien sejjer barra. Fuq deċiżjoni tar-referees kien hemm deċiżjonijiet kemm kontrina u kemm kontra s-City għax kien hemm ħafna mis-supporters qalu li r-referi kien kontrina, kien kontrina bħalma kien hemm ċertu momenti wkoll kien kontra naħseb is-City. Naħseb kien hemm dik in-naqqa ġifieri kemm għalina u kemm għalihom.
Inaqat magħna Mark Xkembri, il-Viċi Editur tal-Kamra Sportiva, mhux sejdum ħafna għaliex għadu kemm nieżel frisk minn Liverpool fej kien il-bira qed jassisti għall-logħba bejn Liverpool u Manchester City. Mark, insellimlek. Insellem lilkom il-koll, qed nħu pjaċir qed nerġa' nara il-Kopajt, insellem il-Joseph u l-Brady, u niskuża ruħi għax għalja ngħid rasi, kont qed nisma' l-programm u nsejt nitfas is-sound, niskuża ruħi jiena. Ma jimpurtax. Mela, għajdilna naqra l-impressjoni tiegħek fuq dak li rajt il-bira l-ewwel Li rajt il-bira, Manchester City fl-ewwel ħaf kellhom iktar mill-lob u kienu iktar avventurużi, għalkemm il-Liverpool kellhom ċans utli. Fit-tieni ħaf, ngħidlek il-verità, għamlu nofsija tal-bliħ għamluha nofsija sakemm tkurjaw il-gow, ma waqfux minuta hekk kieku din l-intensità jurwa għal 90 minuta, qed kieku laqqas xejdulu. Kieku ħadd ma jirbħilhom jilabu dak it-tip tal-lob. Imbagħad ġie kif ġie il-gow tas-City u ġifieri s-City għandhom players tara t-tieni 11 tagħhom. Nejra li li kieku Juventus għandna dawk it-tip ta' players, jew xi tim Taljan. Ġifieri forsi tqarbu naqra lihom intom l-Inter għax meqpija laqqas hemm paragun. Issa fil-fatt irrid ngħid xi ħaġa di fuq għad il-biċċa xogħol ħalli ma nitgiċċax. Imma il-puntu imbagħad ġie dak il-penalty u l-miraklu ta' Donnarumma, għax daka jekk mhux dak miraklu. Naħseb li Donnarumma kull meta jilgħab kontra Liverpool. Għamel logħba kbira Donnarumma għamel sejf tajjeb u għalkemm forsi kellu ħruġ ħażin Donnarumma. Eżatt, dik hija l-Italja. Dik ta' Donnarumma jew joħroġ lokal friefet, jew nkella jagħmellek xi miraklu kif għamel il-biera hu. Hija ħasra l-logħba ntilfet kif intilfet, imma ir-regola tal-futbol hija kemm titfaħ bl-għalem fix-xebka u jekk titlef iċ-ċansijiet jew inut li jkollok ħafna possess mhux ħadd tirbaħ il-logħba. Kemm tiskurja jgħod. Jiena fimni mbagħad ovvjament fuq atmosfera fuq Anfield m'hemm xi tgħid it-tieni darba li żortu ħajti. Ġifieri rajt id-dixxiplina li hemm fil-verità fil-futbol Ingliż, ħadd ma jirnexxielu jolli rasu l-fuq viżavi kontra dak li jiġri ġol Italja, ġifieri rajta bajnejja di il-biċċa xogħol. Meqpija jalla ġifieri il-Liverpool jirranġaw daw l-affarijiet għax ifhimni għall-plejers li għandhom u l-injuries li għandhom qegħdin jirriskjaw naħseb ir-raba' post. Issa ma nafx l-Ingliżi xejn taw il-5 post bil-koeffiċjenza tal-UEFA. L-Ingliżi 5 dal-istat. Mela alright, jekk hija 5 għad hemm ċans. Savonja Chelsea għandhom 43 u x'hekk mhux ser żball. 43 kontra 39 tal-Liverpool, jekk mhux qed inħawwad. Baqa' 13 logħba. Baqa' 13 logħba, ġifieri għad hemm matematika. Staġuni ilu konna din is-sitta fl-aħħar ġurnata konna ġejna t-tielet dak is-season li ġew it-tieni l-United. Fl-aħħar ġurnata tal-logħba ma konniex ħanaqdu konna rassenjati s-supporters tal-Liverpool. Daqqa waħda kienu fallew it-tim ittabilna fl-aħħar ġurnata u mis-sitta nitilgħu it-tielet. Fil-futbol dejjem expect the unexpected. Il-futbol huwa logħba kattiva ħafna, tagħmel nofsija bħal dik. Umbat titlef. Ma fimniet biex il-logħba hija 90 minuta diki ir-razzjonal tal-istorja kollha. Mela ma nafx hekk hawn xi ħadd għandu xi domanda mill-panel għal Mark fuq dak li għal-bira direttament minn hemm għal xi kumment ieħor rigward il-logħba ħalli mbagħad naqilbu. Tal-għadda di Mark. Mela miegħu mort. Ħalli mbagħad naqilbu fuq United Tottenham ta'. Ma nafx ġirek hemm xi ħadd. Hemm xi ħadd Brady forsi Joseph għandkom xi domanda għal Mark. Mela jiena kemm nagħti kumment fuq laqal Chris. Mela minuta ħalli jispiċċa il-kummenti għaw Mark. Għandna kumment oħra minn Alexander Grima li qed jgħidilna li Gwieħi kellu jitkeċċa għal fawl fuq Salah. Mark li raħa minn Anfield taqbel? Ta' Gwieħi fuq il-fawl? Ta' Salah. Il-Kopajt qed jagħmel sinjal brasu. Madonna, l-imkienet bħalissa.
Meta waqa Salah minn barra l-kaxxa li ħafna ħasbuh penalty. Ma kienx penalty, però Gwieħi bħalma kien jgħid Jista' jkun mela ħanejdlek x'kienet il-biċċa xogħol. Kienet fuq in-naħa l-oħra tal-ground u jien ma stajtx nara għax dak il-ħin kien hemm konfużjoni jekk qed ngħid sew li lejl aħħar kienet. Fit-tieni ħaf kienet. Għalhekk dik ma stajtx ngħid jekk hux kien penalty jew le għax naf għall-animazzjoni qed tgħid għax mill-anglu li kont fih il-ground. Naħseb ftit qabel il-gow ta' Szoboszlai. Titqabel jidilli hu. Titqabel. Naf, all right, ma sax ngħid iwa jew le Fil-free kick ta' Salah. tal-ground. Titqabel meta batta l-free kick Salah, spiċċan barra u mbagħad wara żgħat kien hemm il-free kick ta' Szoboszlai. Jifimni, enut li ħanejdlek ħanikkommenta fuqha mhux għax dana għax fuq in-naħa l-oħra tal-ground. Minix ħanara kif nara fuq it-television. Kieku seħħet qudiemi eżempju jiena mhux biex naħrab minn din mistoqsija, eżempju għal-bidu ma ħsibtux ħajsaffar penalty fuq tas-City għax imma lant messi l-plejer dak kien qudiemi ġifieri. Tajjeb ħafna. Mela, Mark, nirringrazzjak tal-li naqgħod magħna. Il-lejla, ovvjament se jkun iktar appuntamenti biex niltaqgħu miegħek il-qudiem il-lejl it-tajjeb lilek. Tanti ħolkom. Ciao Mark. Ciao għalikom. Grazzi wkoll tal-intervent tiegħek matul il-programm tal-lejla. Mela, ħalli inħallu naqra il-logħba tal-Liverpool hemmhekk biex anke wkoll. Antonello, kemm nagħti kumment żgħir biss fuq il-qal Chris, minuti. Chris, inti semmi. Tina ċansa neġu ġualija, ħalli nibdew nitkellmu naqlu wkoll fuq il-logħba tal-United, ħalli ndaħlu għal Brady fil-kredu wkoll. Mela Brady, l-ewwel grazzi lilek li naqgħod magħna. Il-lejla United 4 fila kontra Tottenham. Ħalli nisimgħu naqgħod tiegħek ukoll. Se nerġgħu nagħmlu fuq Liverpool City, ma biex anke nibdew niftħu naqa' fuq il-logħba tas-Sibt. Brady, fidejk. Mela l-ewwel net grazzi ta' din l-istedina Antonello. Inti semmejt 4 fila, issa kontra Tottenham United ġifieri qabel din il-partita kien ilhom 8 logħbiet ma jirbħux. Ġifieri daw 8 logħbiet qed ninkludi 6 fil-kampjonat u 2 tazzi ġifieri il-Carabao kienet u l-final tal-Europa League Mejju li għadda fejn magħhom daw tlifna 6 partiti u ġejna darbtejn draw. Issa ovvjament kien hemm dirran ta' 4 rebħiet, bdejna l-ewwel logħba kontra City Home u mbagħad Arsenal away, konna l-unika tim li rbaħna ġewwa l-Emirates tas-season issa. Mbagħad ġiet ir-rebħa sofferta però meritata home kontra Fulham, allura ovvjament il-moral bħalissa jinsab għoli fil-waqt li Tottenham ġifieri meta partitarji ġifieri mhux ta' United biss issegwi kemm Sky Sports, The Athletic, il-press conference ta' Thomas Frank dejjem bil-problemi speċjalment bej il-partitarji u l-administration ta' Tottenham kif ukoll is-sem issues mal-captain ta' Tottenham Christian Romero li propju fil-fema tiegħi it-tkeċċija ta' Christian Romero fil-29 minuta tal-logħba bidlet l-eżitu tal-partita. Ovvjament dak il-ħin kienet fadal kwarta prass il-ħin missjut biex jispiċċa l-ewwel ħaf, allura United ridu bil-fors li japprofittaw u jiskurjaw u propju ġara hekk wara biss 9 minuti. Ġi gow ta' Mbeumo ġi minn corner qed naraw ukoll li l-United issandhom arma oħra dan l-istaġun fejtlu set pieces. Nafu li l-Arsenal huma l-iktar tim li skurjaw set pieces u huwa wkoll l-aħjar tim fil-kampjonat sa issa. Issa ovvjament United aħna ġejna fis-sens it-tieni tim fejn jidħol statistika ta' set pieces, ġifieri dik hija waħda mill-armi ta' United bħalissa u din bdiet propju mhux ġifieri meta ġifieri f'dawn l-4 partiti kemm ilu Carrick, bdiet anke meta konna taħt it-tmexxija ta' Ruben Amorim. Wara ovvjament fit-tieni ħaf
tista' tgħid li kien hemm dominju assolut minn Manchester United. Tottenham jirringrazzjaw l-Alla li kellhom il-goalkeeper Vicario informa u kif ukoll id-difensur Mickey Van Deven li huwa difensur naħseb qed mill-aħjar fil-kampjonat Ingliż li fl-opinjoni tiegħi kienu eċċellenti għax l-iskor seta' kien ikbar. Rigward il-plejer tal-partita, fl-opinjoni tiegħi kien iż-żagħżugħ mill-prodott tal-Akkademja Kobe Mainu li fdaw li kemm ilu li daħal Kerik dik kienet l-ewwel logħba li beda kontra City issa ilu 4 logħbiet jibda mill-bidu u qed ikun tajjeb ħafna jien fil-fema tiegħi naħseb il-plejer tal-logħba dejjem għandha tintrebaħ min jagħmel inqas żbalji u fil-opinjoni tiegħi naħseb li Mainu f'din il-partita jagħmel l-inqas żbalji. Barra minn hekk l-impatt ta' Mainu tjejn u għandna anke biex il-build-up play tintlab fuq jibda il-build-up għall-attakk jamministraħu u ovvjament il-Bruno Fernandes qed itih iktar jisu free roll, ġifieri free roll biex niftehmu minn nofs il-qoddim lejn l-attakk fejn qed naraw il-Bruno Fernandes mhux ġast qed ikun central attacking midfielder imma anke jiswiċċja kemm mal-Lemin kif ukoll max-Xelluk qed jagħti s-sapport meħtieġ kemm lill-Imbuemo kif ukoll il-Kunja, ġifieri ovvjament nkun qed jilgħab il-qoddim f'din il-partita labna Kunja, Mbuemo u nsejt bħalissa minn kien il-plejer l-avvanzat ieħor. Għan rekupra l-formazzjoni nkun nistgħu wiġbek minnu fih. Biss sa dan it-tant. Però Brady jiena nixtieq nagħmel osservazzjoni fuq it-trasformazzjoni anke b'mod tattiku li kellkom. Hija le appuntu fuq dik qed Diallo nirreferi. Fernandez Ma Diallo nsejt il ma Diallo Kunja eżatt. u qudiem. U eżatt, ġifieri qed naraw il-Bruno Fernandes qed jilgħab m'eżempju ma' Moril li beda jiġri Bruno Fernandes beda jilgħab holding midfielder ma' Casemiro. Issa ovvjament iktar qed ikun qed jilgħab iktar avvanzat u qed naraw il-propju Bruno Fernandes kif nafuh. Jien qed jekk forsi jista' Joseph Magri jaqbel miegħi qed nistħajlu biex niftehmu jilgħab dik il-logħba ta' Nico Paz ma' Como fis-Serje A. Jekk forsi issegwu s-Serje A, ġifieri jiena mhux ninsegwu. Qed nifhem il-punt Jien tiegħek. qed nifhmu l-punt tiegħu iwa, però naqbel miegħu ma li qed jgħid, però ovvjament jien naqbel ġifieri li Bruno Fernandes qed jilgħab l-istess pożizzjoni ta' Nico Paz, però kif qed jgħid tajjeb Brady Il-pożizzjoni naturali tiegħu. Eżatt, però Brejda qal punt tajjeb ħafna x'inhu. Qed nerġgħu naraw il-Bruno Fernandes, jiena ħanżid xi ħaġa ma ta' Brady, naħseb minn doħħa Carrick Brady qed nerġgħu naraw it-tim ta' United kif xieraq illi jkun. Jiġifieri bażikament Michael Carrick li mħabba li għandu għal United, Il-famuża DNA. naħseb tafaħħa fil-plejers tiegħu stess. Għax Jiġifieri ovvjament għal-United, alright, għadna bil-famuża DNA ta' Ferguson attakk, u sissa u fil-fatti hekk qegħdin naraw bħalissa, ġifieri. Ovvjament tittaraw wkoll ħansemmu wkoll il-coaching staff li għandu Carrick, ġifieri da bażikament ġab il-Jonathan Woodgate li ħadem miegħu meta kien coach ta' Middlesbrough. Jiena xorta Għandu l-Fletcher hu? Le Fletcher mal-under 18 baqa. Għandu li Steve Holland li naħseb jiena qed jagħmel biċċa xogħol tajba kif diġà għamel kemm ma' Chelsea kif ukoll mal-Ingilterra kif qed naraw bdejt naqra artiklu wkoll li jagħmel ħafna one-to-one sessions mal-players, ġifieri Steve Holland. U ma ninsewx ukoll il-Johnny Evans li ovvjament qed jaħdem fuq set pieces u Johnny Evans qed ikompli x-xogħol li sar taħt Amorim fejtlu set pieces kif ukoll Johnny Evans sal-istaġun li għadda kien parti mill-iskwadra li kien parti mill-iskwadra fl-istaġun li għadda. Allura da jaf ħafna mill-players
li jiffurmaw parti mit-tim tal-United tal-lum. Issa Brejda ħana millek domanda. Alright, Jemela. xo tagħna xi messaġġi. Jekk telbħu l-weekend li ġej ħadd għaxu xarek? Xirija? Jekk telbħu l-weekend li ġej ħadd għaxu Għada, xarek? Għada, mhux il-weekend li ġej. Għada, skużani, ma' għada. West Ham, infatti konġe għalija u għandna Nista għandi appuntament ta' il-ġimant il-barbi, ġifiri. fil-każ Bil-billet. ninsab ċert il-sponsor tagħna di Barberum se jkollu appuntament tal-ħabib tagħna dan il-famuż ta' United Strand fejn għandu dil-mħatra li jekk jirbaħ sakemm jirbħu 5 lobijiet ma jaqta' xarhom fil-fatt Martin Attard qed jgħidilna kif ħadet over is-social media toqgħod tgħid għax meta titkellem fuq il-United tispiċċa titkellem fuq dan il-fenomenu. Nispera ma jitfax, nispera da Xi mamul. ma West Ham ma tantx għandna xi passat u għatim ieħor li tal-aħħar 3 snin ma tantx irbaħnilhom. Ġifieri nispera ovvjament din ta' xahar ma titfax xi pressjoni. U ħaġa oħra fuq West Ham dal-aħħar issa West Ham sa jekk tal-klassifika sa Diċembru jien kont kważi tista' tgħid li tikkundannhom li ħajkunu għal-isfel. Issa tal-aħħar 5 logħbiet rebħu 4 kull ma tilfu ma' Chelsea fejn kienu saħansitra tilfu 2 b'xejn sal-ewwel ħaf u bad dawru l-logħba għal 3-2. Mela, x'għand iktar kummenti. Brady, minn taslima qed jgħidulek li qed tara kbir? Renato? Ifimni, dik Però ma issa. tiselli sewa dik u sewa l-Mark kif ukoll il-kumplament tal-Penil. U qed jgħidilna wkoll li Arsenal qed jilagħbu lob sabiħ kemm fil-lig fuq u kemm fil-Champions League. Brady kompli l-kumment tiegħek ħalli mbagħad. Le, ovvjament, kif semma Joseph għankompli fuq dil-famuża ta' DNA, Kerik, qed isaħħaħa anke saħansitra fil-92 minuta għala lil Kobe Mainu u daħħal lil Tyler Fletcher li ġibin Darren Fletcher, ġifiri issa ovvjament l-aħwa Fletcher issa 2 iddebuttaw mat-tim tal-kbar tal-United. Kif ukoll anke qed naraw il-plejers żgħażagħ diġà qed jitħarġu sew kemm ilu li Kerik b'mod regolari mat-tim ta' United ħansemmi lil Shea Lacey, winger li naħseb jiena nemmen li jista' jkollu futur mal-United. Hemm Chido Obbi li huwa attakkant ta' statura fejn anke s-sena l-oħra ddebutta għalkemm it-tim kien sejr ħażin u ma tantx impressjona ma naħseb li illum il-ġurnata għaw nixfa dawn it-tip ta' attakkanti kif ukoll hemm żagħżugħ interessanti għad għandu biss 15-il sena JJ Gabriel, ġifieri niżgur dan iż-żagħżugħ anke rridu bdew jittantaw f'Barcellona wkoll iżda bis-saħħa tad-diligenza kif taqbad tgħid taħt Ineos immexxija minn Jason Wilcox ikkonvinċewh li ġeddet mal-United daw is probabbli fil-pre-season is-sajf li ġej ħajkun magħżul mal-iskwadra tal-kbar. Mela, ħanerġu morru lura l-logħba Liverpool-Manchester City li Joseph naf li kellu domanda l-Kopajt. Għandna wkoll domanda oħra mingħand semmiħ tagħna l-Brady u nagħlqu għax kważi sarilna l-ħin. Hawnhekk u l-aħbarijiet tal-klabb tal-Kopajt ukoll. Joseph. Mela, bażikament, ovvjament l-azzjoni tal-red card ta' Gwery kien hemm min qal ħamra, però mbagħad rajt ir-rapport tal-logħba l-VAR intervjeniet u qalu li safra kienet biżżejjed għax rajt ir-rapport. Chris qal eżempju fuq ta' Slot, qal illi għandu l-bagging tad-diligenza. Sorry? Slot mhux ħajitkeċċa u laqqas is-season li ġej. Imma Chris. Għandu proġett, ħanejdlek kemm Imma Chris għandu proġett. Sametu l-kuntratt ta' Slot, jidirli 3 snin. 3 snin. Ġifieri Slot hemm ċans iżommu staġuni ieħor u mbagħad idabblu rasu, jena jgħidu jdabblu rasu Slot wara. Laqqas Slot ma rebaħ mill-ewwel Joseph tinsix. Fil-negotiations sa Jeremy Jacquet daħluh. Qed jibbekkjaw diġà tillestulu l-plejers għall-istaġun li ġej ukoll. Imma Chris taf li kien hemm episodju wara l-logħba tal-Lecce li Salah qal il-relazzjoni tiegħu ma' Slot qiegħda imxekkla. Jista' jkun Slot ħajkun Salah Ma dan mhux kollu xi jgħid. Ejju, imma smani.
Meta Curtis jkollok Jones multipla għamilha wkoll wara fil-players. l-logħba, McAllister għamilha wkoll. Mhux billi jgħid Salah jew billi ngħidu jiena jew billi jgħid ħadd ieħor. Għamluha ċara bil-programm tar-Round Table li għamlu Standard Chartered li fi kliem ieħor poġġewha fuq il-medja wara xebgħu joħorġu xnijat. Araħ, the Round Table jismu araħ. U tara relazzjoni li għandhom id-diriġenza ma' Arne Slot, qishom qegħdin ma laqwa ħabib tagħhom. Iwa, imma d-diriġenza l-istess rapport tal-players? Ejja, ma rapportaw il-players. Issa inti bħala fan Ma tal-Liverpool. naqbilx, jien ma naqbilx li players imexxu l-klabb. Biex qed Imma tara bħala fan United tal-Liverpool. kellhom Bħala coach fan bħal tal-Liverpool. Ruben, kellhom United, kellhom coach bħal Ruben Amorim, jien Ruben Amorim dejjem highly rated him. Ma l-United ma setax jaqbad art. Alla jbierek f'ġurnata nbidel il-coach u l-United qed jilagħbu dak il-futbol li kulħadd kienet jistenna għax il-United dejjem kellhom team, dejjem kellhom il-players. Iva, pero Jien inti, ma naqbilx pero li għandu inti. jbidlu l-coach jekk ċumbum laqqas għalkemm jiena disappuntat b'ċertu prestazzjonijiet u forsi tal-aħħar irranġajnihom. Xorta waħda ma naqbilx li jiena naqbad għax coach imur ħażin biddel. Imma Chris, inti Ara bħala fan klabs kbar tal-Liverpool. fl-Ewropa kemm marru ħażin minn beda jbidlu l-coaches staġun wara l-ieħor. Min? Hemm. Għal-min qed tirreferi għal-min Le, qed tgħid? ħafna klabs. Iwa, klabs pero jibdlu inti, l-coach. Chris, bħala fan tippreferi illi jibqa' jkollkom dil-fażi forsi ħażina u jibqa' Salah. l-slot jew tagħmlu Salah, bħalma għamlu stemmejt United u Salah jidorbu inti. l-sabiħ. Għassamejt, l-obsabiħ, il-bieraħ sa ċertu punt labniħ fit-tini ħaf. Salah, kull ma fadallu dal-istaġunu jitlaq. Ma nistax noqgħod nara xi jrid Salah issa jiena. Salah konna nafu meta ġeddet is-season li għadda. Salah, is-Saudi ħajkun istaġun li jmiss. Kulħadd jafa. Mhux ħajġa jġeddet. Ġeddet biex naqlaw xi ħaġa minnu s-sajf li ġej. U daqshekk. Imma Dik players il-policy oħrajn ukoll tal-Liverpool. semmejt Il-Liverpool mhux bħal il-McAllister. klabb soħra. U Arne Slot ma tistax taqbad wara li rebaħ lik tixxut jaħlem. Ma tistax tagħmillu hekk. Li beżżarbun kbir. U għax kulħadd jgħid għax Jurgen Klopp kien Nista' ngħid waħda tiegħi wara li Jurgen Leslie Klopp, Graham. Iva. Jurgen Klopp bl-istess tim is-sentej ta' qabel ma rebħux. Is-season l-għadda Arne Slot komdu wara li ħafna nies mill-bidu tal-istaġun iddubitawh. U qalu ta' qed taraw kbira kellu pre-season tajjeb. Arne Slot ħalli vera komdu. Bla problemi ta' xejn. Ma tistax taqbad u tarmih. Bil-ħażin kollu li qegħdin fih bħalissa l-prestazzjonijiet tagħna li kultant anke jraqduk meta tibda tarhom jilagħbu, xorta waħda mhux qegħdin gravi għat-top 4 xorta ta' hemm qegħdin viċin. Fis-sens fadal ħafna lob u ħafna jista' jiġri jistgħu morru lura nerġgħu naqgħu fil-klassika U fadal aktar ħafna lura. konfronti Nistgħu nerġgħu diretti wkoll. qudiem. Fiċ-Champions League bil-prestazzjonijiet kollha medjokri li kellna wkoll, spiċċajna t-tielet fil-gruppi. U kien hemm European Top Gas li ġew warajna. Xorta waħda. Meta fil-liga din l-ewwel, Inter, Barcellona, Real Madrid, da kollha din aħjar minna. PSG, kollha din aħjar minna fil-leaks. U ġew warajna waħna b'tim medjokru, ma ġifieri ġurnata fil-futbol ta' tbiddel ħafna. U Tista' tgħid li għad immedjok għax għandhom materjal tajjeb. Mhux tim medjok għax hemm materjal tajjeb. Il-futbol m'għadux sabiħ bħal tal-istaġun l-għadda, anke l-istaġun l-għadda rajna wara li ħadna l-lig, we were declining. Li jiena ma qbilx magħha li marru jiċċelebraw mal-ewwel marru biża jew fejn marru u bdew jiċċelebraw. Wara l-lik, il-logħba da il-performance ma bdewx joġbuni, jiena la volja konna rbaħna l-lik, xtaqtna nara l-lob sabiħ. Fimt? Imma il-policy tal-Liverpool insew li Arne Slot qiegħed fix-xifer tal-ġob tiegħu. Mhijiex. Issa ma jiswix jiswa xi jrid is-supporter tal-Liverpool, mhux ħajinbidel Arne Slot u laqqas l-istaġun li jmiss hemm ikun għadu. Mela, kumment minn għand Brady, Club News u nagħlqux il-ħin skada, Brady. Le, ħanejt waħda dik il-Liverpool fl-istaġun 22-23 kellhom il-midfield baħ u mbagħad kienu sejrin ħażin u minnhom għamlu ran tajba ma' Klopp, forsi jista' jkonferma Kopajt, u mbagħad f'dak is-sajf kienu investew fi 3 midfielders u r-rota reġgħu b'xi mod dawruha. U naħseb forsi issa jagħmlu diġà ħaxxaw difensur għax naħseb jiena huwa dik tar-repart li naraħ dajjef jiena kif qal Kristu wkoll naħseb li dan huwa l-aħħar staġun ta' Salah u nixtieq nara plejer li joġobni ħafna bħal Florian Wirtz li issa ovvjament li qed naraħ jaqbad anke fil-lig Ingliż. Istaġun li ġej forsi kontra tiegħi
jibda jagħmel iktar ħsara u. This Il-Liverpool is forsi ġed Transition biex FC. edin ta' ċiklu wkoll. This is the Transition FC, mux Liverpool FC bħalissa, Transition FC. Sfortunatament li ma nix squad depth li għandhom l-Arsenal u li għandhom il-City u li għandhom il-Chelsea sa ċertu punt. Ma nix dik squad depth u biex namlu transition kif suppost. Għal-kem kena laqwa transfer market is-sajf l-għadda, xorta wahda nibqa' ngħid l-incomings kienu tajbin imma l-outgoings ma kienux. Allura transition ma setax issir sew. Mela, Chris, Club News, minnaħa tal- Mela, bħala Club News ġejjin żewġ avvenimenti tajbin, għatem postijiet fi żewġ avvenimenti li ġejjin fosthom ħajkonna li klaf flimkien fl-20 ta' frar u wkoll ħajkonna tur għal West Ham, kontra l-West Ham. Għad fadal xi postijiet vera limitati, nħajjar il dawk li qatt ma marru Anfield qabel biex jinaqdu magħna ħalli jkunu hemm mal-logħba ta' kontra l-West Ham. U għall-ikla flimkien li ħassir tribelli l-Waterfront ukoll fl-20 ta' frar għal minnu interessat jinaqat magħna wkoll ħanoqogħdu ngergru naqa' flimkien. Tajb ħafna, Brady, 30 sekonda biex twieġeb il-Gabriel Busuttil fuq l-irwol ta' Patrick Dorgu. 30 sekonda, għandi nagħlqu. Kemm tixgħel il-mikrofon jekk jogħġbok? Ir-rol ta' Patrick Dorgu. Patrick Dorgu huwa mutur, fis-sens għandu l-istamina, l-intensità għall-lik Ingliż u ġifieri jiena naħseb li dan ħajintuża kemm bħala winger kif diġà ġie utilizzat ma' Carrick, kif ukoll jiena ma neskludikx milli nara ħanka bħala left back ukoll ġifieri. F'ċertu logħbiet ikollna anke bżonnu bħala left back, tinsiex aħna left back bħalissa kull ma għandna l-Luke Shaw. Ġifieri m'hemmx ħafna options u Luke Shaw dan huwa l-unika staġun li jinsab fully fit. Ġifieri naħseb li Patrick Dorgu apparti bħala winger ħajkun ukoll importanti bħala left back. Mela, Dorgu eccellenti, eccellenti Dorgu. mela, l-ewwel nett, Stalu grazzi. weġġa, x'kienet tilab tajb mal-Arsenal, mx tagħmel, ma hopefully sa nirkuprawh lejl aħħar forsi jgħinna nġibu l-punti biex nitlu Champions League. Ngħid bħala ċajta l-problema li kont għandi kemm nieħdu jien fil-Fantasy Premier. Infakkukom ukoll fil-kompetizzjoni li għandna tal-Fantasy Premier li fl-aħħar tal-istaġun ukoll se trebaħ żewġ vouchers ġentilment offriti lilna mill-sponsor tagħna il-Katalan. Mela, grazzi lil Brady, lil Chris u lil Joseph tal-intervent tagħhom fil-programm tal-lejla, grazzi kbira wkoll tmur il-sponsors tagħna. Il-Katalan ejja bet, Paper Avenue, The Barber Room u Uża Sfuża, ħeġġunkom biex tużaw is-servizzi ta' daw is-sinjuri għaliex indirettament ukoll tkun qed tgħinu l-kamra sportiva tkompli tittella diversi kontenut ta' livell. Infakkarkom ukoll li dan il-programm madwar si oħra jkun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna. Għaldaqstant titħlu hemm għaf subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenuti li qed inkunu qed intukom minn ħin għal ieħor. Grazzi wkoll lil kull min ukoll ta' semmu fil-messaġġi tagħna. Il-programm apparti il-fatt li se jintemm minn hawn ftit sekondi oħra, infakkarkom li l-lejla għatfadlilna xi ħaġa oħra x'intellawkom il għaliex sakemm konna qegħdin on air ħarġet l-aħħar karozza li se tusem fil-kampjonat tal-Formula wieħed ta' din is-sena li hija l-Aston Martin l-ewwel Aston Martin ta' Adrian Newey li tkun qed tinstaq minn Fernando Alonso u Lance Stroll ukoll ħantellawkom ir-ritratt tal-karozza ġdida tal-Aston Martin illi ħafna dilettanti tal-Formula 1 qegħdin jistennew. Formula 1 li f'nofs il-ġimgħa ukoll tirritorna bl-ewwel testijiet mill-Baħrejn ħanżommukom aġġornati ukoll. Sew dak kull ħajkun qed jiġri fil-Baħrejn f'dal-ġimgħa kif ukoll il-kampjonat malli jibda f'Marzu fuq hekk ukoll it-tim tal-Formula 1, il-Dipartiment tal-Formula 1 għandu meeting minn ftit ieħor ukoll biex nibdew nippjanaw l-istaġun. Nista' nikkonfermalkom minn issa però li se jkompli l-programm Formula Predictor fejn fih jiena Wayne Mikallef ħankunu qed nagħtu il-previżjonijiet tagħna wkoll se jkollna xi novitajiet imissa mbagħad ma se niddiskutuhom internament inkunu nistgħu inħabbruhom. Nhar il-ħamis jirritorna it-tbassir, il-programm li fih jiena Roberto De Brincat nagħtu l-previżjonijiet tagħna għal dak kollu li jkun
ser jiġri fil-tmim il-ġimgħa li ġej u għada nżommukom aġġornati fuq dak kollu li jkun qed jiġri waqt il-logħba Hamrun Spartans Hibernians Super Cup mill-Istadium Nazzjonali. Sakemm nerġgħu niltaqgħu għal bottom risposta l-ġimgħa d-dieħla, jien Antonello Bera ma tfadalli xejn ngħidilkom ħlief grazzi tal-li segwejtuna, il-lejl it-tajjeb u ħudu ħsieb.